Bi preżentazzjoni tad-Deputat Prim Ministru Louis Grech u s-Segretarju Parlamentari Ian Borg waslu fit-tmiemhom il-preżentazzjonijiet tal-prijoritajiet Maltin quddiem kumitati tal-Parlament Ewropew. Id-Deputat Prim Ministru deskriva dan il-proċess bħala wieħed pożittiv u r-reazzjonijiet mill-istituzzjonijiet huma pożittivi ferm. Jemnu l-presidenza tagħna għandha l-enerġija, għandha iffukata ħafna. L-aġenda tagħna hija aġenda li tindirizza l-problemi reali li għandha l-Unjoni. Dan huwa żmien li huwa determinanti għall-Ewropa u qalu wkoll li aħna bl-aġenda tagħna nidhru li qed nindirizzaw dak kollu li hu neċessarju li jiġi indirizzat. Kemm bħala prioritajiet li huma dominanti, jiġifieri l-eżistenza vijabbli tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll li nġibu l-fiduċja lura li l-proġett Ewropej miċ-ċittadini. Louis Grech żied jgħid li taħdidiet mal-kumpaniji ħadmu tajjeb ħafna fejn l-enfasi kienet fuq kif istituzzjonijiet differenti qed jirrelataw flimkien. Grech fakkar kif il-Parlament Ewropew kien interessat f'temi Ewropej, xi ħaġa li nnota wkoll is-Segretarju Parlamentari Borg. Għalkemm kien hemm min prova jesporta l-politika domestika fuq livell Ewropew ma rnexxilux, apparti minn hekk bdejna wkoll niksbu ċertu riżultati tajbin bħala Presidenza. Hemm diversi issues illi Malta qed taħdem fuqhom. Primarjament qed insommu dejjem in-nies fl-irħula u l-bdiet tagħna sew jekk Malta, kif ukoll anke f'membri stati oħrajn, li l-iktar ħaġa importanti għalihom huwa li l-Unjoni Ewropea qed taħdem fl-interess tagħhom. Dwar dan żied id-Deputat Prim Ministru li nnota kif hemm entużjażmu kbir fit-tim Malti biex jinkisbu r-riżultati. Tagħmel distinzjoni bejn dak li hu fundamentali li inti u tkun taf li tkun kapaċi li twettaq u oħrajn taf li ma tkunx ħatwettaq. Dik diġà aħna ppreparajna l-eżerċizzju neċessarju nemmen li għandna n-nies li huma dedikati, hemm l-enerġija, hemm l-entużjażmu u kellem hemm ir-realiżmu għax aħna presidenza pragmatika li nemnu li fil-presidenza tagħna ħanwettqu dak li hu neċessarju li għandu jitwettaq.